l'art li sema, kull filoru bl-olarsin, nejjan iżikħajr, għaliex int għal-ħajja sin, sema fik il-ħnina, int fawwarata kuljin. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u laqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Illum sejrin namlu il-tifkira l-anniversarju tal-konsagrazzjoni tal-Knisja Katedrali Tawdex. Rajt il-belt il-qaddisa Ġerusalem il-ġdida, nizla mis-sema minn Alla, imħejja bħala rusa, imżejna għall-arus tagħha. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Nagħmlu eżami tal-kuxjenza, nitolbu maħfra sinċira lil Alla u nweduh li nwarbu kull ħażen. Inti Mgħallem tajjeb tagħna mulej ħnina. Inti s-Sultan rebbieħ tagħna Kristu ħnina. Int il-ħajja tagħna mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art il-bnedmin tal-ida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Inroddulek ħajra le glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla missi li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qatt tal-btana. Int li jgħid fil-lamin tal-missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek l-ola Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu bil-qudisija b'ringrazzjament tal-familja Tard. O Alla, inti tħejja li kamara għal dejjem, mibnija b'ġebel ħaj u mażul. Kattar fil-Knisja id-doni tal-grazzja tiegħek biex il-poplu fidil jibqa' jikber dejjem għal bini ta' Ġerusalem tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix fi saltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ktieb tas-Slatin. F'dak iż-żmien Salamun wieqaf quddiem l-artal tal-mulej, quddiem il-ġimgħa kollha ta' Iżrael. Fetaħ dirajh beraħ lejn is-sema u qal: Mulej, Alla ta' Iżrael, la fis-sema l fuq u laqqas hawn isfel fl-art, ma hemm Alla ieħor bħalek. Għaliex inti lil dawk il-qaddejja tiegħek li jimxu fil-preżenza tiegħek b'qalbhom kollha ma tiksrilhomx il-patt li għamilt magħhom. Lanqas ma toqsilhom mill-imħabba li dejjem urejthom. Imma tajt tassew li Alla se jgħix fuq l-art. Ara, lanqas biss is-smewiet u smewiet ta' smewiet ma jesowk. Aħseb wara dan id-daqsxejn ta' tempju li bnejt int. Għati widen għalhekk mulej, Alla tiegħi, għat-talba u s-supplika tal-qaddej tiegħek. Għati widen għall-għajta ta' ferħ u t-talba li dan il-qaddej tiegħek hija tirressaq illum quddiemek.
lejlu nar ħarstek taqlaħħiex minn fuq dan it-tempju, minn fuq dan il-post li għalih int kontet. Ismi jkun hemm. Isma' t-talba li jagħmillek il-qaddej tiegħek għal dan il-post. Isma' mela din is-supplika li l-qaddej tiegħek u l-poplu tiegħek Iżrael sewwa sew f'dan il-post qegħdin jagħmlulek. Isma'na int mis-sema fejn int toqgħod. Isma'na u aħfrilna. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Għas-salm responsorjali nwieġbu kemmi għażiża d-dar tiegħek mulej tal-eżerċiti ngħidu. Kemmi għażiża d-dar tiegħek mulej tal-eżerċiti. Tixxennaq u tinfena ruħi għat-tempju tal-mulej. Nanni ferħan bruħi u ġismi lill-Alla l-ħaj ngħidu. Kemmi għażiża d-dar tiegħek mulej tal-eżerċiti. Sal-asfur isib fejn jammar u l-ħottafa issib il-bejta ħdejn l-altari tiegħek. Hemm qiegħed iż-żar tagħha mulej tal-eżerċiti sultan u Alla tiegħi. Ngħidu, kemmi għażiża d-dar tiegħek mulej tal-eżerċiti. Ħenjin dawk li jagħmlu f'darek huma jfaħruk għal dejjem. Ħares o Alla tarka tagħna, ħares lejn is-sultan il-midluk tiegħek. Ngħidu, kemmi għażiża id-dar tiegħek mulej tal-eżerċiti. Għax jum wieħed fit-tempju tiegħek aħjar minn 1000 jum f'post ieħor. Aħjar noqgħod fuq il-għadba ta' dar Alla tiegħi milli nammar fit-tienet tal-ħżiena. Ngħidu, kemmi għażiża d-dar tiegħek mulej tal-eżerċiti. Nqumu għall-Evanġelju. Alleluja. Il-mulej jgħid, fid-dar tiegħi min jitlob jaqla, min ifittex isib u min iħabbat jiftħulu. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu daħal Ġeriko u kien għaddej mit-triq. Mela jkun hemm raġel jismu Zakkew. Dan kien wieħed mill-kapijiet tal-Pubblikani u Kinani. Kellu xewqa li jara min kien Ġesu, imma ma setax minħabba fil-folla billi kien raġel qasir. Għalhekk mar jiġri l-qudiem u xxabbat ma' siġra tat-tin salvaġġa għax minn dik in-naħa Ġesu kien ser jgħaddi. U Ġesu kif wasal hemmhekk ħares il fuq qallu, Zakkew, Isa, inżel minn hemm għax illum jeħtieġ noqgħod għandek. Dak niżel bla telf ta' żmien u kollu ferħan laqgħu għandu. In-nies meta rawh il-kol bdew igembmu bejniethom u jgħidu li għand wieħed midneb Ġesu daħal jistrieħ. Imma Zakkew wieqaf qal lill-mulej, ara mulej, nofs ġidi ser nagħtih lill-foqra u jekk jiena qarrat b'xi ħadd inroddulu għal 4 darbiet iżjed. U qalu Ġesu, f'din id-dar illum daħlet is-salvazzjoni. Għax dan ir-raġel ukoll huwa bin Abraham, għax bin il-bniedem ġej jfittex u jisalva dak li kien mitluf. Il-kelma tal-mulej. Sta bil-qeda ħalli nagħmlu ħsib xkejken. Mela kif qedtilkom fil-bidu l-Knisja Katedrali ta' Għawdex hija dedikata lil Santa Marija. U kienet ikkonsagrata minn ċertu wieħed ġagbu Kanavès, Isqof ta' Malta u Għawdex dakinhar. Kien nhar il-11 ta' Ottubru tal-1716.
kienet il-festa tal-maternità divina tal-Madonna, d'unika domma Marjana sa dak iż-żmien. U allura l-ewwel ħiel ta' knisja parrokjali kien fiċ-Ċittadella jmur lura għall-1299. Imbagħad fis-sena 1435 din il-Knisja bdiet tissejjaħ Matriċi u lejn is-sena 1445 saret kolleġjata. X'qed tfisser kolleġjata? Illi grupp ta' saċerdoti kull jum filgħodu jitilgħu f'dil Knisja Katedrali u hekk hemmhekk nagħmlu it-talb ta' parti mill-uffizzju. Jiġifieri kull jum din il-ħaġa qed issir, mhux pereżempju ġimgħa iva u ġimgħa le, kull jum. Illa għaliex importanti ħafna t-talb għax it-talb għandna bżonnu u neċessarju. U allura l-uffiċċju divin naturalment jingħata hemmhekk. L-ewwel ġebla tal-Knisja preżenti tqegħdet fil-20 ta' Settembru tal-1697 u nbniet fuq il-pjanta tal-arkitett Malti Lorenzo Gaffà. Imbagħad fl-1864 saret il-Katedral tad-Djoċesi ta' Għawdex. U għalhekk għandna nirringrazzjaw lil Alla għal ġid li ħareġ f'dan iż-żmien kollu meta Għawdex inqata' minn Malta bħala id-Djoċesi ta' Għawdex. Għalhekk importanti ħafna eżis nirringrazzjaw lil Alla u anke meta nidħlu l-Knisja. Inneħħu l-ħsibijiet kollha li għandna f'moħħna, sew dawk li jinkwetawna u sew oħrajn u nidħlu fil-Knisja bil-ħsieb li jien ser niltaqa' ma' Alla. U meta sa niddialoga ma' Alla jfisser li nkun dispost li dak li jrid Alla minni u dak li sa ngħidlu lil Alla żgur li nkun sodisfatt. Għalhekk importanti li l-Knisja nippruvaw nagħmlu ħilitna biex inżommuha tajjeb u anke bħala persuni nġibu ruħna kif għandu jkun. Għax il-post tal-Knisja mhux bħal postijiet ta' barra, il-post tal-Knisja huwa qaddis għax qaddis huwa ismu bil-wieqfa. Aħna nfakru l-jum tal-konsagrazzjoni tal-Knisja ewlenija tad-Djoċesi tagħna fejn l-isqof għandu l-katedra tiegħu. Nitolbu lil Mulej li rrid iwaqqaf fil-Knisja tiegħu fuq is-sisin tal-Apostli u ngħidulu: ftakar fil-Knisja tiegħek Mulej. Ftakar għall-Knisja f'Għawdex biex taħt it-tmexxija tal-isqof tagħna Anton tibqa' sħiħa fil-fidi u maquda fl-imħabba nitolbu. Għal mexxejja ta' pajjiżna sabiex iħarsu l-valuri jinsara li jissawru s-soċjetà tagħna nitolbu. Għal foqra u għal kull min qiegħed ibati sabiex jkomplu jsibu fl-istituzzjonijiet tal-Knisja kien u għajnuna nitolbu. Għalina l-koll sabiex bħala ġebel ħaj tal-Knisja nimbnew f'tempju li jkun joġob lilek nitolbu. U fl-aħħar nagħmlu t-talba personali tagħna. Ħares Mulej din il-familja tiegħek li San Pawlu Salluqa nisluf bil-kelma tal-verità wattalb tagħhom ħeġġeġ bil-imħabba lilna wkoll li bil-grazzja tiegħek irċevejna l-fidi permezz tal-predikazzjoni tagħhom bi Kristu Sidna.
Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li din nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan il-mawlin bit ikonna sem fin-natura divina ta' Kristu, kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-imbit li din nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna, li bniedma quddiemek u għamel ikun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Naddafnu mulej nifżoliti, bid-nuftijej. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tejju tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej l-offerta tagħna u għamel li kull min jiġi hawn jitolbok jikseb il-qawwa tas-sagramenti u jseħħu x-xewqat tiegħu bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżgħu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tassew mulej Mister Qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u daġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kullhom kien roddulek ħajr. Inti jogħġbok tagħmar fid-dar tat-talb fejn tqassminna bidejk miftuħa id-doni tiegħek u qatt ma tonqosna l-għajnuna tal-grazzja tiegħek biex inti tagħmel minna t-tempju tal-Ispiritu Santu. Tempju jogħġbok kollu dija ta' ħajja qaddisa. Bil-ħidma tiegħek bla qiegħda inti tqaddes il-Knisja tiegħek l-Arusa ta' Kristu imxebħa ma' bin il-jidher biex issebbaħha fis-sema bħala om ferħana ta' kotra bla qis ta' awlied. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u intennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewt u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smewiet. Birek min ġej f'isem il-mulej, osanna fil-ola tas-smewiet. Qaddis tassew inti mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs raddi l-ħajr qasam tali d-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġraddi l-ħajr tali d-disċipli tiegħu u qal ħudu biex xorbu minnu bil-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerreta għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
danu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej xandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek. Għalhekk aħna namlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċ tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna b'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fil-qaddija tiegħek li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek. Hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxoxtaw għall-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Niftakru fl-eżistana, fil-benefatturi tagħna u f'dawk li rwieħ li m'għandhomx min jitlob għalihom. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni mqazzom Alla Marija, ma' San Ġusepp Żewġa, ma' San Ġwan Battista, mal-Apostli, mas-Saċerdot San Ġorġ Preka, mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Alla tagħna huwa missierna, missier li jħobbna, missier li jgħadirna fin-nuqqasijiet tagħna, missier li lest li jenna. Għalhekk bil-fiduċja u bil-fidi ejjew nitolbuh bl-istess talba li għallimna huwa stess ngħidu flimkien. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatik, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubitna bħalma naħfru lil minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna tolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nobiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nobiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nobiet tad-dinja għatina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu binna l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Inti tajt il-ħajja lid-dinja, bżenna l-ġisem u d-dem għaddis tiegħek.
اخلصنا من خطيتي كلها ومن كل حزن. زمني دايم في ديلين الكماندامنت تيك وتخليني ننفرد منك. Dan huwa Kristu, il-ħaruf talla, li jneħħid nobiet tad-dinja. Ħenjen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf, mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda, ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal-ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu jħarisni għal-ħajja ta' dejjem.
Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Grazie, Signor Alla. Nitolbu. Għati mulej l-poplu għaddistijek il-frottu lena tal-barka mis-sema biex iħoss il-ġid spirituali tal-qima li joffrilek fis-servizz tiegħu fil-festa tal-lum bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, Liben u l-Ispiritu Santu. Nfaħru lil-Marija tal-Alla u tal-bnedmin, nannula li żbaħanja bil-fer taqlub safi, Marija ħanina min qalbna nitolbuk, għallimna dejjem iżjed tawlidek inħobbuk. Morru fil-paċi ta' Kristu.